Stqarrija ċara minn Ministru tal-Gvern li tidher li tneħħi kull dubju dwar il-każ Melvin Tewma. Stqarrija li tajt li dak tal-Middleman kien attentat ta' suwiċidju. Issa li nafu li dana kien suicidal, naturalment miżuri riżidorji li wieħed jista' jieħu biex jagħmel protezzjoni ulterjuri. Din l-informazzjoni żvelama Net News il-Ministru José Herrera li kien l-ewwel wieħed li ta' konferma tad-direzzjoni li kienet mixja fuq għall-Pulizija, jiġifieri li dak ta' Melvin Tewma kien attentat suwiċidju. Net News kien qed jistaqsi lill-Ministru jekk jaħsibx li l-Istat kien falla milli jipproteġi lix-xhud ewlieni fil-każ tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. José Herrera jgħid li hu għamel l-istħarriġ tiegħu. Li jien informat għax għamilt l-indaġini tiegħi u f'dan is-settur nifhem ftit mhux ħażin għax għamilt 20 sena naħdem bħala avukat fil-penal. Ir-riżultali l-pulizija kellhom madwar at any point in time bejn 3 u 5 pulizija qassam mal-bib tiegħu. Il-Ministru ġustifika l-fatt li l-Istat kien qed jagħmel il-biċċa tiegħu meta tal il-Melvin Tewma il-protezzjoni tal-Pulizija. Protezzjoni li madankollu ma kienx biżżejjed biex twaqqaf lil Melvin Tewma milli weġġa lilu nnifsu. Herrera jisħaq li la Tewma kellu l-Pulizija mad-dar ħadd ma kellu jġor responsabilità politika. Ma naħsibx li hemm responsabilità politika xi ġor. Jidher li l-avukati ta' Tewma kienu talbu lil pulizija jneħħu l-assa fuq ġewwa tal-appartament tiegħu lura f'Diċembru fuq talba tal-Middleman innifsu. Min-naħa tagħha għall-istess mistoqsijiet, il-Ministru Giulia Farrugia għaltilna nistaqsu lill-Kummissarju Angelo Gafa. Jiena m'iniex il-Kummissarju tal-Pulizija nistennek tagħmel dik il-mistoqsija lilu. Iktar mistoqsijiet? Ġifieri m'għandekx reazzjoni dwar dan. Tajtek tweġiba. Dan l-istazzjon jista' jikkonferma li l-qagħda tal-Middleman għada waħda kritika u għadu qed jitqies li huwa fil-periklu li jitlef ħajtu. Skont sorsi mill-qasam mediku l-jiem li ġejjin se jkunu determinanti jekk Tewma jirnexxilux jeleb il-periklu ikkawżat mill-ġrieħi li ġarrab nhar it-tlieta filgħaxija. Net News qed jiżvela wkoll li fl-aħħar sigħat Tewma li tilef l-użu tal-kordi vokali kien qed jipprova jikkomunika b'diversi modi kemm bajnejh u bl-espressjonijiet ta' wiċċu imma anke bl-użu ta' karta u pinna. Madankollu mhux magħruf jekk irnexxilux jikkomunika sew jew le.